Lejlet il-vot fil-Parlament dwar il-liġi għall-użu responsabbli tal-kannabis, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius infex f'attakk konfuż u allegazzjonijiet straordinarji kontra l-Gvern. Fuq l-Istazzjon Nazzjonali David Agius ġie mistoqsi dwar il-fatt li l-Oppożizzjoni baqgħet siekta waqt il-konsultazzjoni marbuta mal-White Paper dwar ir-riforma fil-liġi tal-kannabis u wara li ħareġ l-abbozz ta' liġi, l-istess Oppożizzjoni Nazzjonalista għamlet żmien twil siekta u tilab gallerija. David Agius ikkonferma proprju dan fuq ix-xandir. Aħna għadna pass lura posta biex laqas jgħidu qed indaħlu l-politika fiha. Wara dan Agius beda jallega li l-Gvern qiegħed jgħaddi din il-liġi biex jagħmel it-traffikar aktar faċli għall-kriminali, meta fil-fatt it-traffikar ta' droga għadu legali u l-pulizija twettaq xogħol kbir biex taqbad it-traffikanti ta' droga. U għamil akkuża fejjat li aħna qed nagħmlu din il-liġi għax għandna xi malafina jew xi skop ħażin li ninċentivaw it-traffikar. Hekk rid tajt u hekk qed tajt u konfermajt. Min jitraffika u jqassam dak huwa reali. Kif għajda kif kriminali. Għajda kif ħad iġġustifika. Jekk inti għandek xi ħadd li għandu fil-possess tiegħu sa 7 grammi tal-kannabis, dik hija xi ħaġa li issa tista' issir. Jekk xi ħadd għandu fil-possess tiegħu gramma, nofs gramma u qed jgħaddiha lil xi ħadd ieħor, dak huwa traffikar li jista' jiġi punit bil-ħabs. Fil-fatt bil-liġi l-ġdida dwar l-użu responsabbli tal-kannabis, min jixtieq jixtri l-kannabis biex jikkonsma għal skop personali, se jkollu l-mezzi legali flok jixtri misuq illegali. Intant fil-programm il-Ministru Owen Bonnici li ressaq din il-liġi, innota li Bernard Grech qed jimxi politika ta' konfużjoni fejn l-ewwel jgħid li l-Gvern ikkopja l-proposti tiegħu, imbagħad kien kostret iqatta' biċċiet il-liġi proposta għaliex hekk ġaluh jagħmel dawk li poġġewh kap. Fuq ix-xandir li t-lemenija tiegħu il-Viċi Kap David Agius ikkonferma l-konfużjoni li bija jmexxi Grech lill-Partit Nazzjonalista. David, jekk intom tiġu eletti fil-Gvern wara l-elezzjoni li jmiss, għax għadha mhux tara f'moħħi di, intom il-liġi iżommuha jew tneħħuha. Nistgħu jiġbux issa ġurnalistu kollu, jieħdu d-deċiżjonijiet tagħna. M'għandniex għalfejn naġlu.